Tajjeb l-ewwel nett bonġu lilkom u nittama li tinsabu tajbin. Jekk il-Bambini Reading se tkun l-aħħar lezzjoni qabel ma nidħlu għall-ġimgħa tal-Eid. Kif tafu l-ġimgħa li ġejja kienet suppost ġimgħa li kienet vaganzja anke wkoll il-ġimgħa ta' wara, għalhekk il-lezzjoni li se nagħmlu llum ħad tkun l-aħħar waħda fl-Easter. Issa fl-aħħar ta' din il-lezzjoni se nkun qiegħed nispjega ftit eżatt kif se nkunu qegħdin nimxu issa minn wara l-vaganzi li kellna tal-Eid il-qudiem. Hekk xi ħaġa żgħira qabel ma nibdew, tajjeb illi wieħed dawn il-lezzjonijiet li ġa għamilna u li qegħdin nagħmlu u li se nkomplu nagħmlu għaliex veru l-iskola se tkun qiegħda magħluqa sa Ġunju, imma da ma jfissirx li t-tagħlim kien se jieqaf hemm. Fil-verità, issa t-tagħlim se jieħu ftit xejra daqsxejn differenti u sal-aħħar ta' din is-sena se nkunu qegħdin niltaqgħu fil-lezzjonijiet b'dan il-mod. Illi wieħed se jkun qiegħed jiġi obbligat ħanuża l-kelma hekk illi jkompli dawn il-lezzjonijiet, isegwi dawn il-lezzjonijiet. Għalhekk tajjeb illi kemm inti kif ukoll anke wkoll sħabek tfakru daqsxejn li xulxin meta se jkun hemm dawn il-lezzjonijiet. Kif ġa tafu u hija xi ħaġa li se nitkellem daqsxejn anke fl-aħħar ta' din il-lezzjoni, minn issa l-qudiem se nkunu qegħdin nibdew nużaw iktar dawk li ngħidulhom il-Microsoft Teams. Infatti aħna bħala grupp ġa bdejna nibnu t-tim tagħna tal-Physics tal-Form 3 kif ukoll għamilna channels skont anke wkoll it-teacher, imma daw il-lezzjonijiet se jkunu hemmhekk għal kulħadd u allura wieħed se jkun qiegħed jiġi mitlub li jsegwi daw il-lezzjonijiet u meta jkun hemm ix-xogħol anke li jsir ix-xogħol fuqhom. Ħanuża l-kelma hekk tal-Microsoft Teams se jkun qiegħed jgħinna billi jfakrek iktar anke fix-xogħol li hemm u li inti mitlub li jissegwi wkoll. Hija ħaġa importanti li dak ikun ma jaħlix ħin, anke wkoll tajb inżommu f'moħħna li aħna bħala suġġett qed nitkellem fuq il-physics mhuwiex suġġett li dan lestejnieh mal-Form 3 ma huwa suġġett li ħankomplu nibnu. Jiġifieri jekk Alla jrid nidħlu mbagħad fil-Form 4 f'Settembru li ġej. Mbagħad Form 5 is-sena ta' wara. Ifisser li dan il-materjal anke li se nkunu qegħdin nagħmlu bħala online lessons ser ikun importanti daqs kwalinkwe topic ieħor. Għalhekk jiġifieri tajjeb illi inti issegwi daw il-lezzjonijiet u fejn hemm bżonn anke tibgħat mistoqsijiet isir ix-xogħol li hemm ħalli bekk nimxu l qudiem u ma jintilef xejn. Jiġifieri minn hawn ħanerġa' nenfasizza ħafna hekk ir-responsabbiltà ta' kull wieħed minnkom illi jsegwi u jagħmel ix-xogħol illi mitlub. Tajjeb s'issa jekk tiftakru ftit fis-suġġett illi kellna, tkellimna dwaqsxejn dwar it-topic waves. Tajjeb konna għedna li dan is-suġġett minkejn li forsi huwa xi ftit astrat imma huwa affarijiet li narawhom fil-ħajja tagħna ta' kuljum. S'issa tfajna ħafna l-bażi ta' dan is-suġġett fis-sens illi kellna numru ta' kliem li bdejna nitgħallmuh fl-aħħar żewġ lezzjonijiet illum jekk Alla jrid inlestu l-aħħar set ta' kliem. L-ewwel nett fejn konna semmejna fuq waves żedna li waves naqsmuhom f'żewġ gruppi. Fl-aħħar lezzjoni anke kellna ċans li jisu nħażżu ftit u naraw daqsxejn diagrams fuqhom. Rajna li hemm dawk li ngħidulhom transverse waves u dawk li huma longitudinal waves u għat-tnejn li huma ġibna eżempji ta' transverse waves, eżempji ta' longitudinal waves u x'inhuma d-differenza bejniethom. Pratikament konna għedna il-movement ta' dak li qed joħloq il-wave. Transverse wave, il-movement hija 90 degrees ma' direction, eżempju tal-ilma, imbagħad għandna dak li hom longitudinal waves, li l-movement huwa l-qudiem u lura ma' direction tal-wave u l-ikbar eżempju ħanitkellmu anke wara l-Easter jekk Alla jrid fuq huwa sound waves. Fl-aħħar lezzjoni mbagħad bdejna ngħidu isma' hemm xi kliem li huwa importanti ħafna li nitgħallmuh għaliex jagħtina l-bażi ta' dak li huwa wave fil-verità. Tantu hekk li l-aħħar lezzjoni konna semmejnija describing waves jew inkella labeling parts of a wave. Jiena jekk tiftakru ftit kont anke wkoll żammejt worksheet u tajb din terġa' tkun magħna matul din il-lezzjoni għax fadal l-aħħar
biċċtejn li nistgħu nibnu fuqha u jiena nittama dik dejjem qed inħallija fir-responsabbiltà tagħkom li dak li jkun jieħu anke wkoll in-noti. Tajjeb in-noti fuq il-pitazzi u fuq il-foolscap bħalma konna nagħmlu fil-klassi kulħadd skont il-grupp tiegħu. Malajr revision ta' dak li semmejna. L-ewwel nett konna semmejna daw iż-żewġ kelmiet, konna semmejna l-kelmiet troughs u l-kelmiet anke wkoll crests u għedna illi l-crests huma il-partijiet l-għoljin tal-wave isa l-quċċata tal-wave fil-waqt li it-traf huma il-partijiet l-iktar baxxi f'dik il-wave. Mela għandek il-crests l-ogħla parti, it-traf l-iktar parti baxxa. Jiena xi kultant meta jkolli waves hekk inxebbaħhom ħafna, ma meta inti jkollok ishom muntanji widin. Għandek il-crest ishom bħal donnu il-quċċata tal-muntanja. It-traf hija l-iktar parti baxxa ġol-wied, mela inti għandek muntanja u wied, muntanja u wied. It-tieni kelma, it-tielet kelma li troughs, crests, konna semmejna mbagħad il-kelma amplitude. U l-amplitude konna għedna hija il-crest kemm hija għolja mir-rest position tagħha. U xebbaħna jekk tiftakru ftit li kieku jiena qiegħed ġol baħar qegħdin nilagħbu bil-ballun u l-ballun ħalluh fil-baħar jiflowtja. U f'daqqa waqt tiġi wave. X'se jagħmel dak il-ballun? Se jogħla jerġa' jitbaxxara muntanja u wied u jerġa' jiġi postu. Imma jiena jista' jkun ikolli wave li tkun ħafna iktar għolja tajjeb minn ta' qabilha. Allura l-għoli tal-wave minn hawn semmek jew inkella anke wkoll mir-rest position l-isfel dik insejħula amplitude. Jien nista' ngħid din il-wave hija għolja 2 meters. U jekk qed tinnutaw ftit, meta qed nitkellmu fuq amplitude mhux qed nitkellmu minn traf għal crest, le. Minn nofsa ngħidu l-rest position għal crest jew għal traf. Dak huwa l-amplitude l-għoli tal-wave li jiena għandi. Mela jekk ngħid isma' l-wave għandha amplitude ta' 6 meters, jiġifieri li għandha l-għoli tagħha minn hawn sa fuq 6 metri. Mela crest, traf, amplitude, imbagħad konna semmejna il-kelma wavelength u jisimha magħha the length of one wave, kemm hija twila wave. U tajjeb naraw ftit li wave hija magħmula minn meta jiena jkolli point għal point simili eżatt bħalu anzi fil-wave li jkun imiss. Infatti fl-aħħar lesson din għamil daqsxejn enfasi fuqha li jiena ħansib dan il-point u ngħid meta se nerġa' niltaqa' ma' point ieħor bħalu. Infatti kien hawn forsi min qal hawnhekk, le, imma jiena għandi din il-parti dan huwa l-istess point, l-istess position. Xebbaħna ħafna ma' roller coaster, issa li qegħdin nitkellmu ftit fuq widien u muntanji. Hawnhekk bħalissa kieku għandi karozza nieżel fil-wied, imma hawnhekk mhux nieżel fil-wied, imma hawnhekk tiela l-muntanja. Mela daw it-tnejn mhumiex l-istess. Tlajt il-muntanja hawnhekk se nerġa' ninżel fil-wied. Mela daw iż-żewġ points huma l-istess, mela dik hija one wave. Jista' jkolli anke minn dan il-point, għalhekk għandi minn crest sa crest jew inkella minn traf sa traf. Ara, minn dak il-point għal ieħor eżattament bħalu. Ma' wavelength konna semmejna simbolu li issa suppost anke tallimnieh, is-simbolu huwa lambda. Tajjeb aħna fil-physics dan is-simbolu lambda minn għamel il-Google Forms ukoll tal-aħħar lezzjoni raħ kif jinkiteb u kien hemm min għarfu b'mod tajjeb ħafna. Tajjeb, dak huwa s-simbolu għal one wave length. Tajjeb, it-tul ta' one wave.
Imbagħad il-kelma li konna tallimna kienet il-kelma frequency, mela crest, trough, amplitude, wavelength u frequency. Il-kelma frequency tfisser l-ammont ta' waves, the number of waves that pass through a particular point, from a particular point, in 1 second. Mela jina jisni noqgħod ngħid, noqgħod bil-qiegħda. U noqgħod ngħid kemm il-mewġa se tħabbat mal-blat f'sekonda waħda. Jekk taħbad jaħbtu 3 mewġiet ngħid okej, mela l-frekwenza hija ta' 3 mewġiet kull sekonda. Jekk jien noqgħod bil-qiegħda u ngħid il-aħwa llum qegħdin jaħbtu mal-blat 6 waves, 6 mewġiet f'sekonda, mela sal-frekwenza, ara fejn qiegħda l-kelma, hija ħafna iktar minn dik ta' qabel. Mela jiena the frequency is the number of waves, ġifieri n-numru irid ikollna hawnhekk, that passes from a particular point in 1 second. Pereżempju hawnhekk f'dan il-każ partikolari għandna 1 wave, 2 waves, 3 waves għax għandek parti oħra, u dawk pereżempju ħadu sekonda. So in this case 3 waves are passing from this point in 1 second. Issa kolli 6, issa kolli 7, 8. Minflok noqgħod ngħid kull darba 3 waves per second, konna għedna li hemm simbolu unit anzi fil-verità li huwa hertz. Tajjeb, il-unit hertz mela 3 hertz tfisser the number of waves in 1 second. Kemm qegħdin jaħbtu. Mela qed nistaqsi l-mistoqsija jekk jiena għandi frekwenza ta' 50 hertz, xi tfisser? Ifisser li minn punt partikolari f'sekonda waħda, jiġifieri minn issa s'issa ikunu għaddew 50 wave, mhux 3 bħal m'għandijaw, imma iktar. Jekk tiftakru ftit fil-Google Forms l-aħħar waħda forsi se nagħti daqsxejn anke risposti għalkemm kien hemm is-Sur Manġon li ħallilna anke l-answers tagħhom. Konna jisa din il-question marbuta ma' dawn il-waves. Jeb kellha din l-istampa u kien hemm numru ta' mistoqsijiet. U ħa naraw ftit. Mela, l-ewwel mistoqsija. Issa li kont minnek biex anke tirrevedi. Meta nistaqsi l-mistoqsija waqfu għal ftit sekondi. Għamel l-answer f'moħħok, imbagħad kompli wara jekk kellek x'raġun. L-ewwel mistoqsija hija x'qed tirrappreżenta il-vleġġa bis-simbolu A. Dik il-vleġġa tirrappreżenta l-amplitude, l-għoli tal-wave. X'qed tirrappreżenta B, il-vleġġa B. Dik qiegħda tirrappreżenta wavelength, the length of one wave. Din hija wave waħda. Ara għandi parti minn traf, crest, parti minn traf oħra. Wiet, biċċa minn wiet, montanja, biċċa minn wiet ieħor li jagħmlu wieħed sħiħ. Hawnhekk għandi mistoqsija oħra. Kemm għandu waves f'dan id-diagram? Ejjew nibdew mill-bidu. Għandi 1, 2, 3, 4 waves. Mela dan il-każ għandna 4 waves. Ara montanja wiet 1 wave, montanja wiet 2, montanja wiet 3 waves, montanja wiet 4 waves. Mela hemmhekk għandi 4 waves f'dan id-diagram. Mistoqsija oħra, kemm għandi crests f'dan id-diagram? Crests huma l-ogħla parti tal-wave, mela għandi 1, 2, 3, 4. L-istess ħaġa, il-mistoqsija kemm għandi troughs, troughs huma l-iktar partijiet baxxi, għandi 1, 2, 3, 4. Mistoqsija oħra hija jekk dak huwa ritratt ta' sekonda waħda, mela f'sekonda ddew 4 waves, xi frekwenza hemm? Il-frekwenza hija ta' 4 waves in 1 second, we also call that 4 hertz. 4 hertz. Mela dak isu ġbarna daqsxejn dak li semmejna sissa.
Illum se nitkellmu dwar l-aħħar żewġ kelmiet, imbagħad fl-aħħar għandna xi ftit mistoqsijiet li se nkunu qegħdin naħdmuhom, għalhekk nixtieq li jkollok żewġ affarijiet ħdejk. L-ewwel nett illi jkollok għandek dik il-karta l-worksheet li bdejna nikdbu fuqha fl-aħħar lesson. U jekk għandek ukoll id-dar, tajjeb illi ssib daqsxejn il-complete physics fejn jibda s-suġġett waves. Mhux se nagħti il-paġni għax inkella hawn ħafna li għandhom paġni differenti, allura sibu fil-werrej fejn hemm waves u x'in tiftaħ il-page ta' waves għandek issib ukoll daw il-kliem li semmejna. X'ħin issa taraw anke diagram minn ġol ktieb stess tindunaw li ma' page jiena qiegħed ngħid. Il-kelma li se nitkellmu dwarha mhix kelma diffiċli għax nafu xi tfisser. Il-kelma speed. Speed mill-ħajja tagħna ta' kuljum tfisser kemm oġġett qiegħed jaġġel. Mela jiena meta qed nitkellem fuq speed of a wave tfisser din il-wave kemm qed tiġri, kemm qed taġġel biex timxi. Jekk tiftakru ftit mill-form 2 konna ngħidu pereżempju illi l-speed of sound huwa 330 meters per second. X'jiġifieri? Jiġifieri bħalissa l-waves li qed nagħmel jien jew qed jagħmel l-speaker tiegħek qegħdin jiġru 330 meters in 1 second. U jekk ittellaq magħhom huma jkunu ġa f'sekonda mxew 330 metru. Tajjeb, mela l-speed of wave is measured in meters per second, din anke wkoll nafuha mill-ħajja tagħna ta' kuljum. U prattikament qegħdin ngħidu ftit din kemm qiegħda taġġel, kemm qiegħda taġġel. Issa hawnhekk illum se nitkellmu ftit dwar żewġ formulas ġodda illi huma l-unika formulas li ser nagħmlu, ġifieri jekk nifhmu ftit daw il-formulas se tkun xi ħaġa tajba immens. The speed of a wave is linked with the frequency. Jiġifieri daw il-waves kemm qegħdin jgħaddu f'sekonda. Imma anke wkoll tagħmel differenza kemm il-wave hija twila. Altri għandi mewġa kbira ħafna li din kollija miexja, altru għandi mewġa kbira imma hemm ħafna ġejjin, hemmhekk għandi iktar speed, altru għandi wave żgħira illi tiġu waħda kultant, jew inkella wave waħda u jiġu ammont f'daqqa. Ara, moħedna dibru nġibuhom ġo moħħna naraw id-differenza u l-link li hemm bejn l-speed, il-frequenza u anke wkoll il-wavelength. U dan kollu niġbruh f'din il-formula li hija importanti u din tajb tniżżel fil-noti tagħna u nimmarkawha bħala importanti immens. Tajjeb u għandna hekk. Għandna speed of a wave, the speed of a wave is equal to the frequency times wavelength. Speed equals frequency times wavelength. Bħalma nagħmlu anke wkoll is-soltu, nieħdu daqsxejn qisu s-simboli tagħhom u s-simboli tagħhom huma dawn. V speed equals small f frequency times lambda wavelength. V equals f times lambda. V equals f lambda. Mela din il-formula sejra tatini kemm dak il-wave qiegħda tiġri l-speed tal-wave. Il-units tagħhom huwa il-wavelength in meters, the speed in meters per second, frequency hertz. Fl-aħħar din il-lezzjoni ħanamlu xi ftit hekk eżempji li nużaw daqsxejn din. Mela l-frequency times wavelength is equal to the speed of that wave. Inkun naf allura b'din il-wave kemm qiegħda tiġri, kemm qiegħda taġġel. L-aħħar kelma li se naraw illum u magħha marbuta ħafna formula oħra hija kelma mhix diffiċli
għalkemm qatt ma nkunu smajna biha, imma naraw l-answer tagħha id-definition tagħha nifhmuha mal-ewwel. Mela s'issa semmejna dawn. Crest, tajjeb li tiftakar daqsxejn xi jfissru li qed insemmihom. Trough, amplitude, wavelength, frequency, speed of wave. L-aħħar waħda hija the periodic time. Mela mill-isem stess jidher li hemm xi ħaġa marbuta mal-ħin, il-ħin. U xi jfisser periodic time? Huwa l-ħin, the time taken for one wave to pass. Mela jekk jiena noqgħod bil-qiegħda fuq il-blat u ngħid ara ġejjin il-mewġ. Ħanieħdilha l-ħin jien u mewġa waħda kemm iddum biex taħbad mal-blata. Jiġifieri li jien ħajkolli crest u trough se jaħbtu ġol-blata. Kemm ser iddum din? Qisu ngħid tara. Kemm ser iddum ħin biex tgħaddi minn hawn, tgħaddi trough, tgħaddi crest u nerġa' niġi hawn. Kemm se jdum għaddej il-ħin? So the periodic time is the time taken for one oscillation, nużaw il-kelma, vibration, wave, daw kollha marbutin ma' xulxin, to pass. Kemm se jieħu ħin biex tgħaddi mewġa. Mela, malajr, qed nagħmel ir-revision biex verament jidħlu f'moħħna. Crest l-ogħla parti, trough l-iktar parti baxxa, l-amplitude l-ogħli tal-wave, wavelength it-tul tal-wave, frequency kemm jgħaddu waves f'sekonda, l-speed kemm qiegħda tiġri wave, periodic time the time for one wave, il-ħin li tieħu mewġa biex tgħaddi, biex timxi. U din is-simbolu tagħha huwa capital T għax huwa time partikolari ħafna u kif intom tafu żgur tajjeb jiena il-unit ta' time huwa second. Il-unit ta' time huwa second. U hawnhekk fejn ġejjin bl-aħħar formula tagħna llum. It-tieni l-aħħar waħda anke dan is-suġġett kollu, ġifieri minn issa l qudiem ftit ħankunu qegħdin nitkellmu fuq formulas. Mela semmejna l-speed equals frequency times wavelength. V equals F lambda. Periodic time is equal to 1 over the frequency. Tak min fejn hija ġejja? Dik hija ġejja jekk aħna qegħdin ngħidu isma' taf kemm qegħdin jgħaddu f'sekonda 50. Mela jiena dik is-sekonda jekk naqsama bejn 50 nista' nkun naf ftit il-ħin ta' waħda mhux ta' 50 issa, ta' waħda. Jew inkella in simple form T, capital T, periodic time, equals 1 over small f, frequency. Forsi bħalma għamilt l-ewwel tista' twaqqaf anke wkoll il-video li tikkopja din fuq il-pitazzi, li s'issa minna definition ta' crest, trough, amplitude, wavelength, frequency, speed, għamilna l-formula ta' speed V equals F lambda u anke wkoll periodic time id-definition kif ukoll anke l-formula tagħna. Jekk naraw ftit anke l-units għandna frequency hertz, 1 huwa numru, periodic time huwa second. Mela dak illum ħanuża l-kelmek għallaqna ftit dawn l-affarijiet kliem tekniċi li ħankunu qegħdin nużaw matul dan is-suġġett. Jiġifieri l-unika homework li għandna ħanuża l-kelmek hija li nerġa' naqbad daqsxejn dawn il-kliem. Tiddejjaq xejn li terġa' taqbad il-lessons ta' qabel. Na mhux ħela ta' ħin qed tirrevedi anke għalik. U tajjeb tkun taf sewwa daw il-kliem li semmejna xi jfissru. Ir-raġuni hija li issa fid-diskors tagħna fil-lezzjonijiet li ġejjin se nkunu qegħdin nużawhom ħafna. Ġifieri ħanħalli daqsxejn responsabbiltà fuqkom illi intom tistudjaw dawn il-kliem.
Għalhekk ħandur daqsxejn għal complete physics u suppost f'waħda mill-questions tagħkom għandkom taraw dan id-diagram. U ħanamlu hekk. Min qed jikteb fuq il-pitazz jista' jikteb anke l-answers hemmhekk, imma ħanibdew naħdmuhom ftit flimkien. U nixtieq ħaġa, nixtieq li l-ewwel naraw il-mistoqsija, imbagħad twaqqaf il-video, aħdem u għajk tkompli tara anke wkoll l-answer u tiċċekkja ftit jekk dak li jagħmel huwiex tajjeb jew le. Mela hawnhekk għandna diagram ta' numru ta' waves jidhru li huma tal-ilma baħar fil-verità. U hemm bandiera, issa ħanaraw daqsxejn għax se jkun qed juża. Dik il-vleġġa qiegħda turini il-waves fejn huma minn fejn huma ġejjin għal fejn huma sejrin. U hawnhekk għandi distanza li hija importanti. Qed jgħidli li ż-żewġ kaxxi qed jirrappreżentaw metru. Mela fil-verità, jekk naqbad kaxxa waħda biss, kaxxa waħda jekk dak hija square hija 0.5 nofs metru, 0.5 by 0.5. Tlaqna ħana mistoqsijiet. Are the waves transverse or longitudinal? Ta' żewġ lessons ilu. F'dan il-każ x'inhuma transverse jew longitudinal? Ħanipprova niftakar malajr. Transverse ifisser li movimenti qed il-fuq u l-isfel mad-direzzjoni tal-wave. Longitudinal il-qoddim u lura mad-direzzjoni tal-wave. Għalhekk x'qed tagħmel il-wave? Tila l-fuq u l-isfel u mixja lil hawn. Mela f'dak il-każ that wave is a transverse wave. Il-fuq u l-isfel u d-direction qiegħda il-din in-naħa. Ma dik hija l-ewwel question. It-tieni question hija what is the wavelength of the wave? Malaj ħanqalleb naqa' moħħi forsi nnotu wkoll xi tfisser wavelength, the length of one wave. Mejja ħanagħmel hekk. Ejja nibdew minn hawn li għandi l-informazzjoni hawn isfel. Minn fejn sa fejn hija wave għandi minn hawn sakemm nerġa' nsib punt ieħor bħala. Nitla l-muntanja, ninżel il-wied, ħanerġa' nitla l-muntanja. Mela din hija wave. Kemm tiġi twila? Minn hawn sa metru, minn hawn sa metru ieħor, that wave is 2 meters long. Metru u metru ieħor. Il-mistoqsija li jmiss. What is the amplitude of the wave? Il-teġan għalleb daqsxejn moħħi. What is the meaning of the amplitude? Amplitude is the height of the wave. U għek tiftakru konnedna minn rest position minn nofs għal crest jew għal traf. Mela ma tkunx tajba jekk jiena ngħid minn hawn sa hawn żewġ kaxxi. Ir-rest position kieku l-baħar huwa kalm, il-baħar isib postu hawnhekk ara fin-nofs. Mela l-għoli tal-wave huwa minn hawn sa hawnhekk huwa ta' kaxxa waħda biss. Issa aħna konnedna li kaxxa waħda mhix 1 meter imma nofs metru, so the amplitude is 0.5 meters. Imbagħad għandna mistoqsija oħra. If 2 waves pass the flag every second, mela jiena qiegħed bil-qiegħda fuq il-blat, qed noqgħod nott kemm qed jgħaddu waves, kemm qed jaħbtu waves ġo dik il-bandiera li hemm kull sekonda. U nnotajt illi kull sekonda li tgħaddi kelli żewġ waves illi mexjin. What is the frequency? Mela ħanerġa' nqalleb moħħi, what is the meaning of frequency? Frequency is the number of waves in 1 second. Mela, f'sekonda, kemm għalli għaddew waves? 2. So we have 2 waves per second. Jew inkella aħna bdejna nużaw is-simbolu, il-unit, 2 hertz. Hertz tfisser waves per second. Mela l-mistoqsija li għanissija,
Calculate the speed of the waves. Din hija xi ħaġa li għamilniha f'din il-lesson għaliex qegħdin ngħidu sma' din il-wave kemm qiegħda taġġel. U jekk tiftakru ftit ukoll, użajna din il-formula V equals F times lambda. V equals F lambda, frequency u anka wkoll wavelength. Mill-mistoqsijiet ta' qabel sibna li frequency hija 2 Hz, the length of one wavelength, is 2 meters, so 2 times 2 equals 4. The speed of the wave is 4 meters per second. Mela kull sekonda li tgħaddi dik il-wave timxi 4 metri. Imbagħad għandna diagram ieħor. Din id-darba jidhru li l-waves huma ħafna iktar infetħin, il-wavelength huwa differenti mela minn ta' qabel. Tantu hekk l-ewwel mistoqsija hija what is the wavelength of the wave? Mela ħa naraw ftit. Mela jiena ħa naqbad punt, ħa naqbad data hawnhekk. Għax jgħid fin-nofs jisu donnu iktar faċli dak li nsibuh minn hemm. U semmur jien għall-ewwel punt jixbħu jrid tkun bħalu eżatt. Mela hawnhekk isu tiela l-muntanja. Mela tiela l-muntanja, nieżel il-wied mela mhux hawn, nżilt il-wied u tiela l-muntanja mela hawnhekk. Dawn iż-żewġ points huma l-istess. Ħanara kemm għandi kaxxi, nikkumparah minn hawn, għandi mela 1 meter, 2 meters, 3 meters, 4 meters. The length of one wave is 4 meters. Mela bekk għalaqna daqsxejn jisu x-xogħol li kellna rrevedejna ftit jekk Alla jrid fil-lessons ta' wara l-Easter se nkomplu daqsxejn fuq din il-biċċa xogħol u anke wkoll ngħaddulkom xi xogħol żgħir. Biex nispiċċaw ħanqasam daqsxejn dan il-ħsieb żgħir magħkom kif ukoll anke se ngħidulkom ftit kif se nkunu qegħdin nimxu. Il-ġurnata tajba lilkom. Tibbek l-ewwel ġejna fit-tmiem il-lezzjoni tal-lum. Kif għandu warajja jekk Alla jrid matul il-ġimgħa li ġejja se nkunu qegħdin niċċelebraw lejt il-kbir. Is-soltu fejn l-iskola dan huwa żmien li jkun verament sabiħ li niċċelebraw f'imkien żmien lejt. Imma li ħankunu qegħdin nagħmlu aħna ddeċidejna li bħala teachers li tkun l-aħħar lezzjoni li sejrin nagħmlu sa qabel l-Easter. Jekk Alla jrid il-lezzjonijiet li jmiss issa ser ikomplu mill-20 ta' April mit-22 ta' April il-qudiem. Għaliex hekk xtaqna li wkoll fil-ġimagħtejn li s-soltu jkollna vaganzi ikunu ftit żmien iktar għall-kwiet kemm għalikom u anke wkoll għall-kumplament tal-ġenituri tagħkom ħażin forsi qas ta' xogħol u qed tajjeb il-fatt li ħajkollu ħafna ħin f'idejh u qed li jista' jirrevedi anke wkoll dak li għamilna bil-bidu tas-sena sa issa biex l-affarijiet jibqgħu friski f'moħħu. Imma jekk Alla jrid se nkomplu lezzjonijiet mill-20 ta' April il-qudiem. Xi ħaġa ma li nkunu qegħdin nitolbu ftit minn għandkom f'daw il-ġimagħtejn li ġejjin huwa li bħala inti student tibda ssir midħla ftit ta' dawk li ngħidulhom Microsoft Teams. Tajjeb tkunu tafu li fil-jiem li għaddew hekk flimkien aħna ddeċidejna li l-lezzjonijiet xorta waħda se jkunu qed ikomplu hekk mitlubin u allura inti mitlub li tkompli ssegwi dawn il-lezzjonijiet permezz ta' dawn it-teams li qegħdin insemmu. Se nkunu qegħdin l-affarijiet nitfgħuhom fuq żewġ postijiet fuq MySpot b'mod normali biex wieħed jista' jsegwi minn hemm u anke wkoll fuq it-teams imma qegħdin nitolbu li inti bħala student issir midħla ftit tagħha daw il-ġimagħtejn ħalli minn April li ġej il qudiem mill-20 ta' April wieħed ikun jista' jsegwi wkoll minn hemm. Din biex anke nirrispondu ftit mistoqsijiet li bdew isaqsu xi wħud minnkom għax kien hemm min qalli imma ser kif ħankun nafin għall-feedback ta' fejn sejjer jekk min qed titgħallem tajjeb jew le. Microsoft Teams għandu l-faċilità li ngħinuk li anke wkoll nikkomunikaw lura il-mod kif inti wkoll sejjer. Hemm ħafna studenti li ġa saru midħla tiegħu, kull student qiegħed f'xi tip ta' channel partikolari, aħna ħloqna kemm channels għal Science Form 1 u 2, Physics Form 3 u 4 biex hemmhekk inqegħdu l-informazzjoni kollha li se nkunu qegħdin nużaw. Mela jisuq il-homework li għandna għal dawn il-ġimagħtejn li ġejjin huwa li nsiru midħla ftit tat-teams ħalli mill-20 ta' April kulħadd ikun familjari sew miegħu
biex inkun nistgħu nużaw din il-platform tant interessanti hemmhekk ukoll. L-ewwel minn qalbi nixtieq nirringrazzja ħafna lilkom ta' dawn iż-żmien li għaddew, nirringrazzjakom anke tal-feedback intom u l-ġenituri tagħkom, napprezzaw ħafna, jiena se nkun qed ngħaddi dan kollu anke lil sħabi. Minn qalbna f'isem sħabi teachers kollha, nawgura lilek l-ewwel nett lejt it-tajjeb, nawgura wkoll anke lil dawk tad-dar lejt it-tajjeb lilkom kollha u jalla li jkollkom għid li minkejja li se jkun differenti ma' xorta waħda jkun għid li jkun viċin l-ewwel nett ta' Alla għax dik hija xi ħaġa immens kbira u immens importanti ħalli niċċelebraw festa ta' bniedem u Alla Ġesu li dan miet ġie maqtul imma fit-tielet jum qam mill-mewt u din hija aħbar li żgur tibqa' timlina bil-ferħ u tħalli l-paċi fil-qalb tagħna. Għalhekk hekk l-aħħar kelma li se ngħaddi lilkom hija l-paċi magħkom lejt it-tajjeb u ħudu ħsieb.